tal-linja l-antiki. Driver bil-qmis ċilesta, bil-chokers, b'sidru miftuħ, b'zaqqu barra. Ara joqtol, ara joqtol. Il-twiqi tal-sliding windows, tajjeb, minn dak li kien ikun hemm il-ħmiġ fis-sink, hemmhekk taf kif. Kont ħobb innatfu jiena. Bħażin ħafna ja, Imma mit-tissues hekk tiffiċli toqtaq. Seats kollha miktubin. Insomma. Jafhem ismi. U jiena kelli itra ċedja, kontatni fil-bidu net ta' meta qed ninnavika mingħajr ma jwaslun il-ġenituri. Ħanajdlek fejn kont qiegħed. Ir-rotunda fil-ġemp ma kien hemmx qisu f'dak iż-żmien kienet isekettajt l-kbar restaurant. Kien hemm isu restaurant. Di ma ħsibx li ħaqtu ta'. Kien hemm isu. Fej sena. Mela, il-Knisja tal-Mosta. Faċċata fil-kantuniera qisu kien hemm isu restaurant kbir. U kien hemm stage eżatt hemmhekk, tajjeb. Ta' issa hemm souvenir shop isfel. Naħseb iva, Strina. Jalla kien xdejjem hemm u fuq. U fuq kien hemm kafè. Eżatt, kienet pizzerija. Kienet tirex ta' ħafna ili Montezin fih. Bekki. Nisimgħu nara di. Bekki. Jiena kelli ma kontx ikollha ħafna flus aħna konna familja fqira, tajjeb dejjem ngħidu, imma kelli dixliri. U kelli xi żar oħra. Iżar l-oħra kontx tajt xi ħaġa u ma rrealizzajtx. Kelli tiftakar kont tiktiħu pjaċir kollok il-wallet. Ta' dak ta' żgħirek. U jien forsi kelli dak 13, jiena vera kont kwiet. Mhux għax ma dnejx, imma ma kontx taf kif. Nisib pat-tifel tiegħek hekk kwiet. Kwiet, eżatt hekk. Low profile, dik hija l-kelma, mhux kwiet, low profile. U dħalt fuq tal-linja mal-ħbib tiegħi u da driver kien wieħed minn dawk id-drivers illi kien jagħti isem ħażin l-drivers kollha. Għax ma nistax ngħidu l-drivers kollha kienu ħżiena, ma kien hemm il-ħżiena tajjeb. Kien hemm qalbhom tajba ta'. Iva, hekk eżatt hekk qed ngħid. Eżatt hekk. Issa il-mara meta jkollha dik il-ġurnata qed ikkontra lejn. U tlajt niftaħ il-kartiera, niftaħ żip, il-ħanina m'għandi xejn. U noħroġ l-ġixliri. Ma. Kienet għandha tak ta' Barbara ħamra. Kif ra il-moment kienet jiena nħares lejha u jħares lejha u jħares lejja jiena nħares lejh. Kien lek mur sarraf. X'mur sarraf. Naħseb kien l-ewwel darba li xi ħadd qalla lill-familja quddiem in-nies illi kważi bikkieni. Ma kienx kun hemm nies jaħassa jħallsuli. Kważi bikkieni. Laqas li Kważi bikkieni u ma tellanix għalli mur, itla issa jemma ta' warajja. U offendin, ita. Vera kienu jagħmlu, vera. Kalla kien jgħidlek mur sarraf sakemm ma tmur is-sarraf jitlaq. Darba talaq bil-basket. Inti timmaġina tifel 14-il sena. Ma xifdal fejkom badu kisra. Biex ma nidirx li jina loser ma bkejċ ma kelli għajnejja kolla dmuħ, ġifieri. Imma u believe it or not, naħseb bekk tlajna sodi aħna. Vera, għax tlajna fit-taf. Imma tlajna fit-taf f'momenti taf. Illum it-tfal assista tkellimhom ta' Imma insomma, dik kienet ġrat hemmhekk, u mbagħad insomma nżilt mort tinsara fuq batta wara. Taf li jena tiegħek nemmen bej l-istorja tiegħi tiegħek. Għax daw. Temnuni illi kieku naf impinġi. Il-driver impinġi uli. Għax teqpa niftakra. Bis-serjeta kollet ngħidlek, daqshekk niftakru bleżat il-punt, il-karozza u n-nies bdew jgħidu għax in-nies miskin, ma ħadd ma ħallas l-11 cents. 11 cents. La, għalu lek miskin.